Infakkarkom ma lajf il-kompetizzjoni tal-ISD li intom ukoll tistgħu tirbħu il-panelli solari kull ma tittamel ikkompetu is-sabatuna l-aħħar kont għad-dawl tagħkom ħodu l-trattija u batuna messaġġ privat. Infakkarkom tistgħu tirbħu l-panelli solari grazzi lill-ISD. Dejjem nagħmlu hekk biex nagħtu ċans l-aktar familji biex jieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni. Infakkarkom li rebbieħa issa nħabruhom fl-ewwel sibt ta' Ġunju. Ħanilqa' miegħha issa lill-persuna li għandna ħafna xi ngħidu fuq jumlhom. Għada kem ħatnidi u koll kanzunetta b-mod differenti bħad kanu maħħanki fuq il-ħajja tagħha. Signori, natu marħba l-Mirja Christine Borch. Kif aħna? Tajba, grazzi. Grazzi, ħafna. Grazzi. Jisol bħok t-podġi fej Rocco, għalix ma ta' jkun ġi għest imur ħdeħim il-lewi, jitlaqni li. Mirjam, jis-suġġett tal-om ifisser ħafna lik. Ħafna. Fil-verità. Naf illi ovvjament għandek żewġ ulied il-ġmiel tagħhom. Grazzi. Rio u Luna. Luna. Hekk xi tgħidli hekk fuq il-maternità tiegħek l-issirhom x'kienet? L-ewwel nett tgħinek tifhem eżatt lill-ommok u il-bond ta' bejn om u tfal tagħha kemm kbira meta ssirhom minti stess. Il-mama tiegħek tkun qaltlek ċertu affarijiet u però ma tifhimx eżatt x'inhi meta tgħaddi minnha inti. Għalija tfisser ħafna kont ix-xurtija tal-bambin li tani żewġ ommijiet. Il-mamma tal-Brażil u il-mamma Reġina ta' Għawdex. Ekku, fil-fatt, diġ ta' tinsaqsik fuqha rigward żewġ ommijiet. Naf li għamil żmien li tkun taf minn jommok, l-adottiva, u kemm importanti anke dawk li jinsabu f'adozzjoni. Hemm bżonn li jkunu jafu minn jommhom li l-bjoloġika fil-verità. Mhux kulħadd tħoss li jixtieq ikun jaf, però ħafna jkunu jixtiequ jkunu jafu l-passat tagħhom, għax jiena nemmen illi fil-ħajja biex tkun taf fej se tasal xi darba u fej tixtieq tmur, tkun tixtieq issolvi dal-misteru ta' minn fejn ġejt. Għal minn huwa adottat ovvjament hemm parti oħra tal-istorja, mhux il-ġenituri adottivi biss, imma anke ġenituri naturali minn fejn ġejt il-pajjiż. Jiena għal darb'oħra kont ix-xurtjata ħafna illi l-mamma tiegħi Reġina dejjem u l-papa li jaffirlu li dejjem inkoraġġewni u anzi kien. Anzi, bewsa kif nagħmel dejjem ir-Reġina. Bewsa kbira, bewsa kbira kbira. Dejjem ili ma nara kif inhi. Mhux ħażin, mhux ħażin, mhux ħażin. Ferħan ħafna liha. Ferħan ħafna bit-tfal, ovvjament, id-dinja tagħha. Però kif kont qed ngħid, ħafna minna l-adottati nkunu nixtieq nkunu nafu. Jiena kont ix-xurtjata li dejjem issapportjawni u kont ix-xurtjata li irnexxieli insib il-familja tiegħi il-Brażil. U hemmhekk issa ħajti ġiet iktar f'posta, sib ċertu paċi wkoll u stajt nimxi aktar il-qudiem. Mhux kulħadd irid ikun jaf, imma mhux kulħadd iħoss li għandu bżonn ikun jaf. U jiena la darba li sirt naf u kellimtom u għat għandi kuntatt ma' ftit minn ħuti u koll hemmhekk illum il-medja soċjali tgħinek ħafna fuq dawn l-affarijiet. Però xorta mbagħad sibt il-paċi tiegħi u l-affarijiet qishom ġew f'posthom, imma ovvjament minn rabbik l-iktar il-bond li kbar hija minn tkun qattajt ħajtek. Ġifieri għalkemm il-kuntatt baqa', però l-ħajja tiegħi hija Malta u xorta nħossni close mal-mama tiegħi tagħu ovvjament. Insemmu Mistri Mama li għamilta ħafna mistoqsijiet illi kellek għal ommok adottiva. Eħe, Mistri Mama kienet il-mistoqsijiet li dejjem kelli msammi meta kont għaddi tifla żgħira jekk xi darba niltaqa' mal-mami tal-Brażil x'sens saqsija, pereżempju fix ħin twelit, ħafna dettalji li ma kontx nafhom. Imma mbagħad xi niltqajt magħha kelli r-risposti kollha. Tkun tixtieq terġa' titla' l-Brażil biex tara? Xi darba sfortunatament il-mama tal-Brażil m'għadix magħna. Mietet. Ta' l-familja tiegħek. Imma l-familja tiegħi nżommu daqsxejn kuntatt fuq l-internet.
Nixtieq nitla' bit-tfal issa xi darba, ma t-tifla da ftit żgħira, nixtieqha li meta nitilgħu tiftakar għax huwa l-bogħod ukollu. Imma jasal, għad jasal żmien. Fl-2009 mbagħad ukoll ħadsem fil-Malta Eurovision kanzunetta. Mama. Għax mbagħad bixxira li nagħmlu kanzunetta għal mami Reġina. Eda rasulta minnu, nitkellmu wara. Najdu li ġejlu 10 snin hemm. Qasirt nemmen, iva, iva. Għax niftakara sew dik il-song. Il-kliem jiena nemmen fil-ħajja tiltaqa' ma' ħafna nies u ovvjament jgħinuk u tagħmel ħafna esperjenzi sbieħ, imma żgur illi daqs kemm tħobbok ommok ma jħobbok ħadd. Diffiċli. Il-mħabba tal-om. Naqblu perfettament. Il-kanzunetta l-ġdida fuq ix titrattej li naqra li xħan nisimgħu dal-waqt ħadd amana ma. Issa din hija parti minn proġett li se jibqa' għaddej anke fis-sajf. U kull bambin irid mbagħad li pi joħroġ iktar tard din is-sena. Imma l-ewwel kanzunetta inn ħafna nieqsa minn ix-xena u għandi setta kanzunetti ġodda fl-aħħar. Bil-Malti, bil-Malti. Aħna aktar u aktar waqt. Issa din id-darba hija kanzunetta mill-lenti tiegħi bħala omm. Hija dak il-kliem li nixtieq lit-tfal tiegħi jibqgħu jiftakru għal dejjem u forsi għal dawk hemm barra li omhom m'għadix viċin tagħhom, jiena nemmen li meta mara ssirhom daw ħsibijiet ta' dil-kanzunetta jibqgħu hemm għal dejjem. Il-bond l-omm mat-tfal ħan nisimawa minn hawn u ftit ieħor, jiġifieri bqgħu magħna għaliex ħajkollna ċans ukoll nisimgħuha dalwaqt. Jinnawguralek ħafna affarijiet sbieħ, ħafna suċċessi. Żgur li minn hawn Kristina tkun magħna wkoll anke jekk għalhekk quddiem ħan nisimgħu aktar dwarek, tajbi dawn il-kantanti wkoll nibqgħu nisimgħu fuqhom ukoll. Ħalli kan dik tip mill-Horizons bil-Malti, għandek messaġġ ukoll minn Ocean Beauty, ikel minn James Caterers, voucher għall-ħwejjeġ minn Antol Styles, prodotti Golden Rose. Tal-make-up għandek il-Fury Grazzi Romano Kassar, Dylan's ukoll ta' Gdakara, ħanulukom naqra. Bil-Fury Grazzi Dylan's House of Candy, ok? Kfejn, dak huwa tiegħek u fl-aħħar mhux nilqas ukoll. Dan vera djara l-ommu grazzi l-tinkshop.com. Omm titlu waqgħu mir-Reġina. L-ommu kisma Reġina dakar fiha wkoll. U għandek ukoll ir-rigal grazzi l-MB u kif ukoll il-karpiza ta' kukol. Grazzi. Hemmhekk rigal speċjali llum l-om. Ħadd hawn miegħek dalwaqt u nisimgħu kanzunetta hawn magħna. Kif inti? All right. Ħadd nisimgħu ċali ġajt.